Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-tetrarka sema bil-fama ta' Ġesu u lill-qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista, iva hu qam mill-imwiet. U minħabba f'hekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu il-ħabs u ħalliehem minħabba Erodja mart ħuħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu int lil dik ma tistax iżomma. Ried kieku joqtlu imma kien jibża min-nies għax kienu iżommuh bi profeta. Mela wasal il-jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u għoġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U hi mowwija minn omma qaltlu agħtini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultant nikket iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bagħad jaqta ras Ġwanni fil-ħabs u ġiebu rasu fuq platt u tawa l-tfajla u din ħaditha lill-omma. Imbagħad it-tixjipli tiegħu ġew, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. U tifdin il-ġrajja traġika imma fl-istess ħin erojka tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista li aħna ikonna momenti oħrajn fejn aħna nirriflettu dwarha matul is-sena liturġika. Fil-fatt Ġwanni huwa wieħed minn dawk il-qaddisin li niċċelebraw kemm il-twelid tiegħu imma wkoll il-mewt tiegħu għax f'dawn il-passi tiegħu tal-ħajja tiegħu f'dawn il-ġrajiet tiegħu hu dak li jissejħ il-prekursur, dak li jiġri qabel Ġesu, li jimxi qabel Ġesu, u allura kemm fil-ħajja tiegħu fit-twelid tiegħu naraw dak li mbagħad kellu jiġri iktar b'mod mirakulus qawwi fil-ħajja ta' Ġesu, imma anke fil-mewt tiegħu naraw x'ġbija minn qabel ta' dak li kellu Ġesu jagħmel bil-mewt u l-qawmien tiegħu wkoll. U naraw lil Ġwanni ħuti li minkejja il-persekuzzjoni li kien qed iġarrab, minkejja anke il-ħabs li hu kien qiegħed magħluq fih, proprju għax jippriedka l-verità, għax kien qiegħed jippriedka r-rieda ta' Alla, anke bla biża' ta' xejn. Aħna ħuti għandna bżonn ħafna din il-virtù illum il-ġurnata. Ġwanni laqqas mis-sultan stess ma beża, għax is-sultan kien qiegħed jgħix skont kif kien jaqbel lilu, skont kif kien komdu lilu lil dawk ta' madwaru u ma kienx qiegħed jimxi skont il-liġi ta' Alla. Allura Ġwanni ma kellux biża' li jikkonfrontah u jurih l-iżbal tiegħu. Aħna kultant laqqas da żmien lil minnu iżgħar minna ma nkunu kapaċi jew kuraġużi biżżejjed biex nagħtuhom kelma ta' korrezzjoni. Jien niftakar mument fejn katekista li kien jaħdem f'parroċċa li kont nafu u dan ikkoreġa lil xi tfal u korreġihom bil-kelma tajba waqt il-lezzjonijiet tad-dottrina, ġew ġenituri u qalulu laqqas aħna stess ma nistgħu nikkorreġuhom lil uliedna aħseb wara kemm tista' tikkorreġihom int. U wasalna fi żmien fejn morna minn estrema għal ieħor. Issa dawn il-ġenituri probabbilment fehmu ħażin dak li jgħidulna llum il-ġurnata l-esperti ma tistax terfa' jdejk, ma tistax tajjar, ma tistax tkasbar il dak li jkun. Ċertament li dan il-katekista xejn ma kien għamel minn dawk l-affarijiet, ikkorreġihom bil-kelma tajba, imma għal aħħar xorta. Dawn nies li jiddependu minnu, nies iżgħar minnu, nies li ġew għandu għat-tagħlim. Aħseb wara allura ħuti kemm illum il-ġurnata id-dinja tippermettina li nikkorreġu anke lil min huwa aqwa minna, lil min hu ikbar minna, lil min hu iktar b'saħħtu minna. Ġwanni din il-ħaġa kien kapaċi jagħmilha u ħallas bħajtu. U ħallas bħajtu ħuti anke naraw biex ngħidu hekk minestra sħiħa ta' ħażen li tqum kontrih dan il-bniedem, taħlita sħiħa ta' ħażen. Għandek id-djufija il-viljakkerija ta' Erodi. Ħuti aħna fil-Vanġelu żommu f'moħħkom li ġu preżentati b'żewġ Erodi. Erodi l-kbir dak li kien is-sultan ta' Iżrael fi żmien Ġesu u dak kien bniedem ħanuża kelma naqra goffa imma aħdar ta' veru. Jiġifieri dak kien bniedem li tant kien paranojku, tant kien idur kontra kulħadd li qatel lil martu lil uliedu, imma kien bniedem il-ħin kollu beżan li xi ħadd ħajjeħodlu s-saltna. Erodi li naraw meta Ġesu kien kbir kien differenti, kien wieħed minn uliedu, kien beżżieħ, kien bniedem viljak u kien ukoll jaf jisu kellu dan il-konflitt ġewwa fih, jaf x'inhu tajjeb. Fil-fatt f'wieħed mill-Evanġelji l-oħra li jagħtina dan l-istess rakkont, jgħidilna li Ġwanni kien jixtieq iwarbu, ma fl-istess ħin kien joqgħod jieħu gost jisimgħu. Fil-fond ta' qalbu, fil-kuxjenza tiegħu kien hemm vuċi qiegħda tgħajjad biex forsi dan il-bniedem jibdel ħajtu. Imma mbagħad f'mument bħal dan isib ruħu f'mument ta' djufija assoluta
mhux kapaċi jieqaf kontra dawk li lilu kienu anka qegħdin issa jdaħluh f'din ix-xibka. Għandek imbagħad il-ħażen ukoll ta' Erodja mart ħuħ Filippu li hu kien qiegħed jgħix magħha daqs li kieku martu tat-tifla tagħha, u allura hawnhekk imbagħad jidħol il-ħażen dak li bl-Ingliż ngħidulu evil, jiġifieri hawnhekk dawn kienu qed jaraw lil Ġwan il-Battista bħala xkiel għall kumdità tal-ħajja tagħhom u allura għamlu minn kollox biex jeqirduh. Mhux biżżejjed insiktuh ġo ħabs, imma rridu wkoll naqtawlu rasu u waraw ħuti anke l-ħażen nimmanifestawh. Allura dik ir-ras mhux biżżejjed naqtawha imma fil-platt. Fil-platt inti qiegħed turija ara r-rebħa finali tagħna. U dik hija xi ħaġa li tbeżża ħuti. Imma naraw li allura biex il-ħażen jirrenja ħuti mhux biss biżżejjed li jkun hemm nies ħżiena nies kattivi, imma anke li n-nies dgħajfa jagħlqu għajnejhom, iħallu lilhom infushom jinġarru mill-kurrenti tal-ħajja u jikkooperaw mal-ħażen bis-skiet tagħhom jew bil-biża' tagħhom. Il-kelma tal-ħut illum qiegħda tagħmlilna stedina biex inkunu qalbina u kuraġġużi bħalma kienu l-ġwanni, bħalma kienu l-martri, bħalma kienu l-qaddisin li fiċ-ċirkustanzi reali tagħhom sew jekk kellhom isofru l-martirju, sew jekk le. San Alfons Maria de Liguori l-qaddis tal-lum kien wieħed minn dawk li ma tax ħajtu bil-mewt bit-tixrid ta' demmu, imma ta' ħajtu billi nefaq saħħtu kontinwament, dejjem ifittex li jwassal il-kelma talla fiċ-ċirkustanzi kollha li l-mulej joffrilu. Aħna wkoll imsejħin biex biqlubija nkunu qrib tal-kelma talla, nippruvaw nagħmlu mill-aħjar biex ngħixuha aħna fil-ħajja tagħna u nippruvaw ukoll nkunu xhieda tagħha quddiem id-dinja. Id-dinja li sew jekk tkasbar u sew jekk tħajjar wieħed mill-innijiet li insibu fl-uffiċċju divin fil-festi tal-martri jgħidlek li d-dinja tista' jew tkasbar u taħqar u tbeżżana. Imma tista' wkoll tħajjarna biż-żgħil bil-kumdità. Sew jekk waħda sew jekk l-oħra, aħna msejħin biex il-qofol tal-ħajja tagħna jkun Alla, il-kelma tiegħu u dak li Alla jrid minna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu dejjem ikun infaħħar. U miġburin f'dan il-mument ta' talb inresqu ftit talbiet tagħna quddiem il-mulej il-missier ħanin tagħna nitolbuh biex jagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. L-ewwel talba nitolbuha għall-Knisja, mod speċjali dawk li fil-Knisja għandhom xi rwol ta' tagħlim, dawk li għandhom ir-rwol ta' rajja fil-Knisja, nitolbu biex dejjem il-kelma talla tkun quddiem għajnejhom. Il-kelma talla tkun qawwija fuq fomhom, imma dejjem tkun il-kelma talla sħiħa. U allura l-kelma talla li ssejjaħ għall-konverżjoni, imma wkoll il-kelma talla li bħalma jgħallimna San Alfons Maria de Liguori hija ħanina, hija ġentili, hija dejjem sejħa għal bniedem biex jirċievi l-imħabba infinita ta' Alla. Nitolbu, ismana, nitolbu mulej. Nitolbu għal dak kollha li huma slaten tad-dinja, slaten f'kull sens tal-kelma, dak kollha li għandhom xi forma ta' seta'. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li mingħajr ma jafu imma qegħdin ixekklu il-kelma talla, qegħdin ixekklu il-ħidma talla fid-dinja, nitolbu għal dawk li b'xi mod qegħdin huma ħatja ta' persekuzzjonijiet ta' vjolenza kontra minoranzi reliġjużi, kontra ħutna l-insara f'diversi pajjiżi. Nitolbu wkoll għal dawn ħutna l-insara li qed isofru persekuzzjoni minn fil-ħabs, minn bil-mewt, minn billi ixekkluh milli javvanza fil-ħajja u fil-karriera, sempliċement għal fidi tagħhom. Nitolbu lil mulej biex lil dawn kollha jagħtihom lil dawk li għandhom il-qawwa jagħtihom id-don tal-konverżjoni, jagħtihom id-don tal-Ispiritu Santu. Lil dawk li qegħdin ibatu jagħtihom id-don tal-qlubija u tal-fidi biex jibqgħu sodi quddiem is-salib fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isofru, anke dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni, dawk li huma morda, dak li huma dgħajfa b'xi mod, dak li huma waħedhom u allura jħossu l-pis tas-solitudni. Dawk li għaddejjem id-diffikultajiet fil-ħajja taż-żwieġ, fil-ħajja tal-familja, fil-ħajja tax-xogħol, dawk li huma qiegħda, dawk li huma qegħdin ibatu kull xorta ta' diffikultajiet fil-ħajja. Nirrisquhom quddiem il-mulej u nitolbuh il-qawwa tiegħu li tfejjaq li tidher fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minn dawn ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum nixtieq nagħmlu talba speċjali għal katekisti għax San Alfons Maria de Liguori huwa wieħed mill-katekisti l-kbar tal-Knisja u allura dawk li b'xi mod is-sejħa tagħhom sew lill-kbar u sew liż-żgħar hija li jwasslulhom il-kelma talla li jgħinuhom jifhmuha, li jgħinu li jifhmu l-imħabba talla fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għalihom biex verament il-mulej jagħtihom id-don tal-kelma, id-don tal-imħabba, id-don tal-ħniena ħalli jwettqu sewwa din il-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U nagħmlu waqfa żgħira biex lil mulej inresqulu l-ħtiġijiet personali tagħna.
Mr. Qaddis, inti taf x'inhuma l-ħtiġijiet il-bżonnijiet tagħna, inti taf x'inhuma x-xew